Wara li kmieni l-ħamis wara nofsinhar, l-avukat Margaret Mifsud, ta' żewġ titfal, instabet mejta f'ċirkostanzi misterjużi f'Baħar iċ-Ċaq il-ġimgħa saret l-awtopsja biex tiddetermina l-kawża tal-mewt tagħha. Waqt li mill-awtopsja ħareġ li l-mara mietet b'attakk tal-qalb, l-investigaturi jidher li mhumiex sodisfatti u għalhekk ser isiru testijiet tossikoloġiċi. Sorsi informati qalu wkoll li riżulta li l-mara kienet ilha mejta bejn 11 u 13 il-siegħa meta nstabet, għaldaqstant x'aktarx li mietet f'xi ħin bejn nofs il-lejl u s-satejn ta' filgħodu fil-lejl ta' bejn l-erbgħa u l-ħamis. Intant il-Pulizija kkonfermat magħna li bħala parti mill-investigazzjoni żammew lill-eks sieħeb tal-mara, raġel ta' nazzjonalità Libjana. Sorsi oħra qalu li dan huwa mistenni li jkun akkużat mill-Pulizija li fl-24 ta' Marzu li għadda huwa żamm lill-mara kontra l-volontà tagħha, ikkaġunala ġrieħi ħfief u għeddida. Intant fost dettalji oħra rapportati fil-medja hemm li l-handbag tal-mara baqa' ma nstabx. Jirriżulta li fil-lejl ta' qabel instabet mejta Margaret Mifsud kienet attendiet farewell party fix-Xemxija u wara waslet lis-segretarja tagħha, iżda hi qatt ma rritornat fid-dar tal-ġenituri tagħha f'Birkirkara.